Natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mill-Knisja tar-Raj Tajjeb f'Taċċawla, il-Belt Victoria Għawdex, se nwaslulkom il-Lectio Divina għat-tielet ħadd tal-Avvent, ħadd il-ferħ. Pass qed noqorbu iktar lejn il-festa tal-Miliet u l-Knisja, millum fil-liturġija tagħha, anki bil-lewn roża, tibda iddawwar il-ħarsa tagħha lejn il-festa għażiża tal-Inkarnazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jirrimexxi din il-Lectio Divina. Ejja aħna wkoll indawru flimkien miegħu u ma' dawk preżenti fil-Knisja tar-Raj Tajjeb il-ħarsa tagħna lejn dak illi kif bdejna nisimgħu fit-tieni prefazzju tal-Avvent lilu ħabbru l-profeti fix-xandir tagħhom, l-Om Verġni rabbitu bl-akbar għoża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. Il-Lectio Divina tal-lejla se tkun animata bil-kant mill-kor Fraternitas ta' din il-komunità taħt id-direzzjoni ta' Mary Rose Attard. What
U Alla, inti taf b'liema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna l-festa tal-Milied. Għatina nitolbuk li jseħħilna naslu għallena bla qies li jinġarbu fit-twelid ta' Sidna u li b'qalb ferħana niċċelebraw dejjem b'solennità qaddisa b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw flimkien l-Alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu: "Mela x'għandna nagħmlu?" U hu kien iweġibhom: "Min għandu żewġ tilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn, u min għandu x'iekol jagħmel l-istess." Resqu wkoll xi Pubblikani biex jitamdu qalulu: "Mgħallem, x'għandna nagħmlu aħna?" Huwa weġibhom: "Tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmiskom tieħdu." Staqsewh ukoll xi soldati u qalulu: "U aħna x'għandna nagħmlu?" U weġibhom: "Tisirqu lil ħadd bit-teddejt jew bil-qerq tagħkom u kuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom." Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: "Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlejx inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda f'idu biex titerri l-qija u jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix." U b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lill-poplu l-bxara t-tajba. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nodu bil-qiegħda. Tarfit
Il-kelma li se takkompanjana llum fil-lezzjon tal-lejla hija l-kelma ifirħu. L-ewwel ħadd tal-avvent stedinna biex issru jitolbu, ngħixu l-ħajja fuq livelli profondi, mhux artifiċjali. It-tieni ħadd tal-avvent stedinna biex nindmu, biex inbidlu il-fokus tagħna, ċ-ċentru tal-persuna tagħna, biex infittxu f'Ġesu l-enerġija tal-ħajja tagħna u llum it-tielet ħadd tal-avvent il-Knisja tistedinna biex nifirħu. Kieku rajna l-ewwel u t-tieni qari, l-ewwel qari mill-ktieb ta' Sofonija u t-tieni qari mill-ittra ta' San Pawl Apostol Filippejn illum konna niltaqgħu diversi drabi ma' dan l-imperattiv, ma' dan l-appell li tagħmel il-Knisja ifirħu. Ifraħ bin Sion, aqbeż bil-ferħ bin Ġerusalem, imtela bil-għena int li tagħmmar fil-belt il-qaddisa, jibda l-qari tal-lum il-profeta Sofonija. U San Pawl jidilna ifirħu, nerġa' ngħidilkom ifirħu. U jkompli ħalli l-ferħ tagħkom ikun għal dejjem. Allura l-ferħ tagħna ma jiddependix minn kif inkunu f'saħħitna jew le, għandniex problemi jew le, imma San Pawl qiegħed jgħidilna ħalli l-ferħ tagħkom ikun dejjem u jkompli. Ħalli l-ferħ tagħkom ikun jiflaħ saħan sitra għal kumbattimenti tal-inkwiet fit-tieni qari tal-lum. U San Ġwan, il-Vanġelu li smajna, San Ġwan il-Battista jgħidilna jagħtina il-mod ta' kif aħna nistgħu nkunu kontenti, kif nistgħu nkunu ferħanin. Aħna llum qed ngħixu f'dinja illi nfittxu li nkunu kontenti billi nakkumulaw. Interessanti li San Ġwan jgħid lin-nies tal-Vanġelu tal-lum min għandu libsa, min għandu żewġ tilbies jagħti waħda minnhom lil min m'għandux. Aħna llum min għalina nkunu kuntenti jekk ikollna ħafna, jekk nġemmu, jekk nakkumulaw. Illum min għalina nkunu kuntenti jekk ikollna ħafna flus u nagħmlu kull mezz u nużaw kull mod leċitu jew mhux biex ikollna ħafna flus. U San Ġwan lil pubblikani illi kienu jaħdmu fil-flus jiġbru t-taxxi, jgħidilhom tiġbru x-taxxi iktar milli għandkom tiġbru. Illum aħna minn għalina nistgħu nkunu kuntenti jekk inkunu fil-poter, jekk ikollna l-poter, jekk nikmandaw. U San Ġwan lis-soldati tal-lum fil-Vanġelu jgħidilhom dawk minnkom illi taħdmu qalb in-nies oqgħdu attenti biex ma tużawx l-armi bħala teddida, tużaw il-poter biex tkunu tistgħu taslu fejn tridu tagħmlu li tridu u minflok servu taqdu lin-nies imma tieħdu dak li tridu dak li tixtiequ mingħand in-nies. Allura San Ġwan prattikament diġà jagħtina biex ngħidu hekk il-mod ta' kif nistgħu nkunu kuntenti, ta' kif nistgħu nistennew tassew lil Ġesu nilqgħuh billi naqsmu mal-oħrajn dan huwa l-ġist il-qofol tal-lezzju tal-lejla. Billi naqsmu mal-oħrajn dak li għandna, naqsmu mal-oħrajn b'sempliċità u b'libertà dak li jmulej tagħna. Jgħidilhom lin-nies San Ġwan min għandu żewġ tilbies jagħti waħda lil min m'għandux, min għandu xiekol jagħti lil min m'għandux xiekol. San Ġwan jgħidilna li nistgħu nkunu kuntenti billi nkunu ġusti, nitħallsu tax-xogħol imma ma nfittxux li nitħallsu iktar minn dak illi għandna nitħallsu. Ma nippruvawx naqalgħu il-flus b'modi illi mhumiex leċiti, mhumiex morali. B'dan il-mod nistgħu nkunu kuntenti ferħana. Kif ukoll billi noqogħdu attenti biex inqisu lill-oħrajn bħalna, inqisu lill-bnedmin l-oħra la inqas minna u lanqas iżgħar minna. U lanqas iktar minna. Dawn huma l-modi illi San Ġwan, modi sempliċi, però modi illi huma tassew sinifikattivi, tassew importanti fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna biex jista' jkollna l-paċi. Nibdew nimxu pass pass biex naslu prattikament għal dak li għadni kif qedtilkom. Fl-introduzzjoni diġà hemm miġbura il-konklużjoni li għalija se jwassalna dan il-qari din il-lezzju tal-lejla. Ġwanni l-Battista. Aħna sirna nafu diġà mill-ġimgħa l-oħra li Ġwanni ħada kontra missieru, ħada kontra l-establishment tal-belt ta' Ġerusalem, mhux hekk, ħada kontra s-saċerdozju, kontra t-tempju, u mar
fi xmara Ġordan, matul ix-xmara Ġordan, sempliċement biex jgħix fis-sempliċità imma wkoll biex iħabbar magħmudija għal maħfra ta' tnubiet. Interessanti għaliex għax kif edna d-darba l-oħra, San Ġwanni mur propju fi xmara Ġordan, għax xmara Ġordan kienet il-post sinifikattiv, post simboliku ħafna l-lut, għaliex propju kien jimmarka id-dħul tal-poplu fl-Art Imwiegħda. Allura xmara Ġordan kienet timmarka għal poplu ludi il-moment tal-ħelsien, il-moment li issaw rajħ fidejh, il-moment li jista' jiddeċidja għalih innifsu, m'għadux skjaf il-sir tal-Eġizzjani, propju hemmhekk jidħol fl-Art Imwiegħda lilu minn Alla. Edna wkoll nhar il-ħadd li għadda, nhar is-Sibt li għadda, illi x-xmara Ġordan kienet simbolu, sinjal tal-poplu illi joħroġ mill-Baħar l-Aħmar. Jeħles mill-Eġizzjani propju waqt illi jaqsam qalb il-Baħar l-Aħmar. Dak il-miraklu kbir illi seħħ, il-baħar jinferaq, il-poplu jgħaddi fl-inxief waqt li meta jgħaddu warajh l-Eġizzjani jispiċċaw mirduma mill-ħalel, mirduma mill-imwieġ, marqa fil-baħar. Waqt li il-poplu Eġizzjan jereq fil-baħar, il-poplu ludi joħroġ ħellies, ħieles. U għedna nhar is-Sibt li għadda li propju x-xmara Ġordan kienet tfakkar lil-lut f'din il-ġrajja kbira tal-ħelsien tar-rebħa tagħhom fuq il-baħar, ħarġu ħajjin mill-Baħar l-Aħmar. Imma wkoll għedna li sejm ta' xmara Ġordan kien ifisser għall-lut, kien ifisser li jissaw ma' poplu mażul ta' Alla, poplu maħbub minn Alla. U għalhekk Ġwanni minħabba dawn is-sinifikati kollha għażel il-post tal-Ġordan propju fil-qrib ħafna Betabara, qrib ħafna fejn il-poplu qasam lejn l-Art Imwiegħda, qrib ħafna propju minn fejn kien għadda, minn fejn Ġosue kien għaddih biex ifakkar din il-ġrajja San Ġwan u jgħixuha, jgħin lin-nies li jmorru jitamdu biex jgħixuha propju f'dak il-mument. Allura din il-magħmudija ta' Ġwanni kienet tfisser ħafna affarijiet. U x'jiġri? Jiġri li diversi nies imorru fejn Ġwanni u jistaqsuh mela aħna x'għandna nagħmlu. Ma ninsewx li Ġwanni ħabbar din il-magħmudija għal maħfra ta' tnubiet, ħabbar il-metanojja, ħabbar il-konverżjoni, il-bidla tal-qalb, u dawn in-nies ġustament lil Ġwanni jgħidulu mela aħna issa x'għandna nagħmlu, x'imista nagħmlu. Din il-mistoqsija nsibuha diversi drabi f'Salluqa, mo speċjali f'Salluqa. Insibuha l-ewwel qabel kollox meta wara Pentekoste in-nies li semgħu lil Pietru jipriedka daħlu fihom infushom, indunaw bl-isbal li kienu għamlu li qatlu lil Ġesu, dan li kien ġust jgħidilhom San Pietru, intom sallabtuh ma' salib, ħadtuh għand il-barranin għand ir-Rumani li kkundannawh u salbuh ma' salib. U l-poplu meta induna l-poplu ludi f'Pentekoste, dakinhar li niżel l-Ispiritu Santu, meta nduna li kien żbalja tassew meta tratta ħażin lil mulej Ġesu, jistaqsi lil Pietru lil apposti din il-mistoqsija. Issa aħna x'għandna nagħmlu? Imma din il-mistoqsija jagħmilha wkoll Sawlu meta f'Damasku ikollu dik il-viżjoni, ikollu dik ir-rivelazzjoni ta' Ġesu illi bid-dawl tiegħu jaqa' fl-art, jgħidilna l-Atti tal-Apostli miktub dejjem minn Salluqa, u jagħmel il-mistoqsija, issa x'għandi nagħmel? Hija mistoqsija importanti illi inħoss illi kull wieħed u kull waħda minna mhux biss għandna nistaqsuha, imma wkoll għandna nfittxu risposta għalija. X'għandna nagħmlu? Meta jien nistaqsi x'għandi nagħmel, inkun qiegħed nuri illi fil-qalb tiegħi hemm il-mistoqsijiet, hemm l-inċertezzi. Imma inkun ukoll nixtieq illi nsib lil xi ħadd jew lil xi wħud li jagħtuni dawl fuq dawn il-mistoqsijiet.
U allura il-mistoqsija x'għandi nagħmel turi il-limiti ta' kull bniedem, turi li kull wieħed u kull waħda minna meta nagħmlu mistoqsija bħal din, turi li aħna maħniex risposta, m'għandniex risposta għal kollox, maħniex risposta aħna stess għad-domandi tagħna stess. Imma jista' jkollna risposta meta nistaqsu. Ekku kif dawn in-nies ta' Ġerusalem jistaqsu lill-apostli aħna x'għandna nagħmlu, kif in-nies ta' xmara Ġordan jistaqsu lil Ġwanni aħna x'għandna nagħmlu, aħna wkoll din il-mistoqsija m'għandniex inħalluha impliċita fina fil-qalb tagħna, imma għandna nesprimuha, għandna nfittxu lil xi ħadd jew lil xi wħud li jistgħu juruna, jistgħu jgħidulna x'għandna nagħmlu. Din turi ftit is-sitwazzjoni tal-bniedem, is-sitwazzjoni tagħna quddiem Alla. Aħna ma nafux, ma nistgħux inkunu nafu minn qabel kull ma jixtieq, kull ma jrid Alla minna. U allura tajjeb li jkollna persuni fil-ħajja tagħna, li jkun hemm persuna jew persuni fil-ħajja tagħna li jistgħu jgħinuna insibu risposta għal din il-mistoqsija li jinġorru ħafna drabi għal żmien twil jew biex ngħidlek kważi ħajjitna kollha kemm hi aħna x'għandna nagħmlu fil-ħajja. U Ġwanni jirrispondi l-ewwel mistoqsija magħmula min-nies. X'jiġifieri min-nies? Minn kulħadd, hija mistoqsija ta' kulħadd aħna x'għandna nagħmlu. U t-tweġiba li jagħti Ġwanni hi tweġiba li tmiss lil kulħadd, lil min għandu lil min m'għandux. Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Ġwanni jipproponi bħala suġġeriment għal mistoqsija aħna x'għandna nagħmlu biex inkunu kuntenti. Ma ninsewx il-mistoqsija ta' żagħżugħani x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem fi kliem ieħor x'għandi nagħmel biex inkun sew. X'għandi nagħmel biex ma jkollix f'qalbi dwejjaq. X'għandi nagħmel? Anki hemmhekk Ġesu lil dan iż-żagħżugħani jistiednu kważi biex jagħmel l-istess, biex jaqsam mal-oħrajn. Dak li Ġwanni jistieden għalih lin-nies li jagħmlu din il-mistoqsija. Jistieden għalih lilek, il-kull wieħed u lil kull waħda minna. X'għandna nagħmlu? Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Ġwanni qiegħed jistedinna biex narfu s-sitwazzjoni tagħna bħala persuni li dak li għandna irid iservina mhux biex ibedna mill-oħrajn, imma biex idaħħalna f'kondiviżjoni magħhom. Dak li għandna jista' jservina jew biex nobodu, biex nitbedu, biex niġġieldu mal-oħrajn. Jew inkella jista' jservina biex ninaqdu, biex nintrabtu, biex ngħinu lil xulxin. U Ġwanni qiegħed jistedinna biex nużaw il-ġejt li jirċevejna, li xejn ma ġibna bidejna, id-doni li jirċevejna, Ġwanni qiegħed jistedinna biex ninqdew bihom dawn id-doni ħalli verament inkunu nistgħu nsiru aħwa veri ta' xulxejn. Inkunu aħwa tas-sew ta' xulxejn. U din hija parti importanti mill-feliċità, parti importanti mill-ferħ, mill-lena li aħna jista' jkollna bħala bnedmejn, bħala esseri umani. Ħafna mill-ferħ tagħna, ħafna mid-dwejjaq tagħna ikun ġej mis-solitudni, min nuqqas ta' kondiviżjoni. Aħna nafu x'jiġifieri meta tħossok waħdek, meta tħossok imbiet, meta tħossok abbandunat, meta tħoss li l-oħrajn ma jġibukx, meta tħossok fuq ix-xogħol, pereżempju, illi l-oħrajn huma kontra tiegħek, nafu x'ifisser. Imma nafu wkoll x'ifisser meta tkun milquh, aċċettat u maħbub. X'jagħmlek milquh aċċettat u maħbub? X'jagħmilna aħwa veri ta' xulxejn? Meta aħna dak li hemm bejnietna, jiġifieri l-ġid tagħna, ninqdew bih biex naqdu biex ngħinu lil xulxejn u mhux biex nimpikaw, biex nidħlu f'konflitt ma' xulxejn. Jiddependi ħafna minn kif aħna stess niddiljaw x'attitudni jkollna kull wieħed u kull waħda minna lejn il-ġid.
Aħna nindunaw inxommu mill-bot, ngħidu dak jaħseb għal rasu, ngħidu dik Alla ħares bis-sila dak li hu tagħha, ngħidu ieħor ifittex ħafna dak li hu tiegħu għalih. Mill-ewwel inxommu lil xulxejn. Imma nindunaw illi l-ġejt ta' bejnietna meta nispiċċaw nibżgħu illi l-ieħor jew l-oħra se joħduwulna u nispiċċaw niddefenduh u nippruvaw nożżuh u rridu naħtfuh aħna jispiċċa biex isir kawża ta' firda bejnietna. Ġesu innifsu fil-Vanġelu ta' San Mattew jgħidilna biex lill-bniedem ħażin ma neqfolux, anzi, id-daqqa ta' ħarta li jagħtina minflok li nagħtuh oħra indawrulu l-wiċċ ieħor jgħidilna Ġesu. U jkompli min joħodlok il-libsa ħallilu wkoll il-mantar. Jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mejl wieħed mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwar spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Minn hawn ftit ieħor jew forsi diġà bdejna nagħmlu l-esperjenza tal-qsim tar-rigali. U l-koll kemm aħna nafu illi din l-esperjenza tal-qsim tar-rigali anki jekk kultant tkun limitata u imperfetta ħafna, għas sempliċi raġuni li nippruvaw u xekk kulħadd jipprova jfittex li jagħti r-rigali l-iktar importanti, l-iktar prezzjużi lill-persuni l-iktar li jħobb, imma mbagħad lill-oħrajn u xekk nippruvaw nagħtuhom ir-rigali sempliċement biex inkunu tajnihom. U allura hija esperjenza limitata. Imma minkejja dan kollu, meta int tagħti xi ħaġa, anki jekk forsi tajta b'nofs qalb jew xi drabi kontra qalbek, interessanti għax tinduna li dik il-kondiviżjoni tar-rigali toħloq sensazzjoni, toħloq esperjenza emotiva irrepetibbli, unika, illi ngħixuha biss fil-mument li aħna nkunu ġenerużi, li aħna nagħtu. Hija l-esperjenza mill-bogħod tal-imħabba b'xejn ta' Alla. U allura San Ġwan għandu raġun isemmi il-kondiviżjoni bħala l-ewwel mod, l-ewwel mezz ta' kif aħna nistgħu ngħixu dan il-ħadd tal-ferħ, ta' kif aħna nistgħu ngħixu dan il-ħadd fil-ħajja tagħna ta' kuljum, ngħixuh kuljum meta aħna nikkondividu, meta aħna naqsmu, nixxerjaw. U meta nixxerjaw minn dak li għandna u forsi minn dak kultant li għandna bżonn, l-esperjenza tal-ferħ tkun iktar profonda. Ma ninsewx qal Ġesu għal dik il-mara li tefet dawk iż-żewġ ħabbiet fit-tempju. Din il-mara tefet iktar minnhom il-kol għax tefet kull ma kellha, tefet ħajjitha, tefet lilha nfisha. U ħaġa ta' raġeb aħna nafu illi kull fejn aħna investejna lilna nfusna jew parti importanti minna nfusna, anki jekk batejna, hemmhekk sibna lejna ta' veru. Hemmhekk għamilna esperjenza ta' paċi vera tal-qalb. Jien naħseb li kull wieħed u kull waħda minna nistgħu niċċertifikaw, nistgħu nippruvaw, għandna prova fl-esperjenza tagħna ta' dan li qiegħed ngħid. Imbagħad jersqu quddiem Ġwanni xi pubblikani. Aħna nafu min kienu dawn il-pubblikani. Għandna l-eżempji u xekk ta' Zakkew, għandna l-eżempju tal-ġrajja li jirrakkonta Ġesu dejjem fil-Vanġelu ta' San Luqa, tal-Fariżew u l-pubblikan. U dawn resqu wkoll biex jitamdu, biex jagħmlu din il-magħmudija għal konverżjoni, għal bidla tal-qalb. U huma wkoll jgħidulu aħna x'għandna nagħmlu. Interessanti għaliex San Ġwan jitkellem ma' dawn il-pubblikani b'mod sempliċi ħafna, imma fl-istess waqt ma jitlobhomx biex imorru lura mix-xogħol tagħhom. Ma jitlobhomx biex iħallu x-xogħol tagħhom. Għalkemm dan ix-xogħol tagħhom kien meqjus bħala xogħol imniġġes. U għaliex kien meqjus bħala xogħol imniġġes? Mhux biss minħabba l-fatt li daw kienu ħallelin kbar il-pubblikani. Ma ninsewx li Zakkew,
fil-kapitlu 18 tal-Vanġelu ta' San Luqa, meta jinżel minn fuq is-siġra u ħalli lil Ġesu jidħol f'daru, lil Ġesu jgħidlu jiena se nrott dak illi sraqt u nagħtiha l-4 darbiet. Immaġinaw daw kemm kellhom flus dawn in-nies. Kemm kellhom flus. U aħna nafu li dawn il-Farizej, dawn il-Pubblikani, b'differenza mill-Farizej, kienu meqjusa bħala l-iskart tal-poplu Ludi. Mhux biss għax kienu ħallelin imma wkoll għax biex setgħu jieħdu l-kuntratt mar-Rumani kellhom jagħmlu ġest li kien meqjus bħala ġest ikraħ ħafna għal Lut. Li ma kien dan il-ġest? Kellhom joffru sakrifiċċju lill-imperatur. Jiġi kellhom prattikament jagħmlu att ta' idolatrija. Jiġħdu lill-Alla Jahwe, lill-Alla tagħhom. U allura daw ma kellhomx dritt imorru fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Daw kienu meqjusa bħala verament nies maħmuġejn, nies imniġsejn, nies li ħadd ma kien jagħmilha magħhom. U Ġwanni l-Battista ma jitlobhomx lil dawn in-nies biex iħallu x-xogħol tagħhom, biex jitilqu x-xogħol tagħhom. Imma jitlobhom xi ħaġa forsi iktar sottili, forsi iktar diffiċli. X'itlobhom? Jgħidilhom tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi jiżjed milli jmiskom tieħdu. Fi kliem ieħor x'inhu jgħidilhom? Tħallsu ħudu dak li ħaqkom. Tħallsu kemm suppost titħallsu. Dan is-sens ta' ġustizzja fejn tidħol ir-rimunerazzjoni, fejn jidħol il-ħlas kemm għandna bżonnu fis-soċjetà tagħna. Ħafna drabi kemm xogħol li jitħallas biftejt, imma wkoll kemm xogħol li jitħallas biżżejjed. Biżżejjed inħarsu madwarna. Il-mod pereżempju kif inkunu konsistenti jew fidili fejn jidħol pereżempju ix-xogħol mal-gvern, ix-xogħol mal-istat. Kif inqisuh dan ix-xogħol? Ħafna drabi immorru nagħmlu kull ma nistgħu biex naħdmu mal-istat, mal-gvern propju biex inkunu nistgħu nqarqu kemm irridu. San Ġwann hawnhekk qiegħed prattikament isemmi prinċipju importanti ħafna li huwa attwali immens għalina. Illi wieħed jitħallas ta' dak li jagħmel. U li wieħed ta' dak li jagħmel għandu jitħallas. Mhux iktar u mhux inqas. Il-valur tal-flus u l-valur tax-xogħol. Hekk huma żewġ valuri illi tant huma fi kriżi fi żminijietna. Xi drabi l-valur tax-xogħol huwa fi kriżi kemm fl-eċċess għax xi drabi nispiċċaw naħdmu kontinwament minn bil-lejl sa bil-lejl. Imma wkoll dan il-valur tax-xogħol ħafna drabi hu fi kriżi għaliex għax m'hemmx commitment ta' veru għax-xogħol. Għax maħniex tassew responsabbli fejn jidħol ix-xogħol. Imma wkoll fejn jidħlu l-flus. Il-valur tal-flus illum ħadd ma jaf x'inhu, ħadd ma jaf li ma hu. Għaliex? Għax jekk qabel jekk xi darba il-flus kienu ħlas għax-xogħol, illum il-flus huma iktar ħlas għalkemm wieħed kapaċi jqarraq jew għalkemm wieħed kapaċi jħaddem moħħu ħafna drabi biex ma jaħdimx. U allura meta San Ġwann lil dawn il-Pubblikani jgħidilhom tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom iżjed milli jmiskom tieħdu, qiegħed jgħidilhom kulħadd jitħallas daqs kemm jaħdem. La iktar u lanqas inqas. U dan hu mod kif jagħmilna kuntenti. Dan hu mod kif l-ewwel qabel kollox inħossuna kuntenti mal-kuxjenza tagħna. Ħafna drabi jiġrilna li nispiċċaw irridu l-flus, irridu iktar flus biex naljinaw rasna, naljinaw moħħna u nidħlu fl-illużjoni li aħna kuntenti għax għandna vojt kbir fir-ruħ tagħna, vojt kbir fil-kuxjenza tagħna minħabba l-mod immorali
anki fejn jidħlu flus illi fih insibu ruħna, li fih ngħixu. U allura nispiċċaw iridu iktar flus għax minn għalina li l-flus se jimlew il-qalb vojta tagħna li propju qed titbattal minħabba l-mod żbaljat ta' kif nitiljaw mal-flus. U nidħlu f'dan iċ-ċirku vizzjuż li jeqridna. Allura anki hawn Ġwanni jagħtina proposta suġġeriment utli u validu u fl-istess ħin attwali immens, attwali għal kull wieħed u kull waħda minna. U jkun hemm ukoll xi soldati. Ma nafux jekk kienux soldati Rumani jew kienu soldati ta' Erodi, u huma wkoll jagħmlulu l-istess mistoqsija. Aħna x'għandna nagħmlu? Issa hawnhekk ta' min jirrifletti ftit illi dawn it-tliet kategoriji ta' nies kienu prattikament in-nies l-iktar sempliċi, in-nies l-iktar illi forsi inqas li kellhom bżonn, dawk l-iktar li kellhom bżonn li kienu is-saċerdoti tat-tempju, li kienu il-kapijiet tal-pajjiż, li kienu l-Farizej, li kienu l-iskribi, dawk ma staqsewx lil Ġwanni aħna x'għandna nagħmlu. Għaliex? Għax forsi kellhom problema ikbar. Kellhom problemi ikbar, iktar profondi. Li ma kienu dawn il-problemi ikbar? Dak li semmejna ftit ilu. In-nuqqas ta' għarfien tagħhom infushom, in-nuqqas ta' kapaċità li jindunaw illi huma nies fil-bżonn li għandhom bżonn ta' direzzjoni. Min jimmaġina illi m'għandux bżonn ta' ħaddieħor, m'għandux bżonn ta' dawl. Min jimmaġina illi waħdu kapaċi jagħti direzzjoni lilu nnifsu. Min iħoss li m'għandux bżonn ta' parir jew ta' għajnuna mingħand ħadd. U sintendi dawk huma n-nies li jafġu l-iktar fis-soċjetà, fil-ħajja. Allura jkunu n-nies sempliċi, jkunu l-pubblikani, dawk li kienu meqjusejn bħala l-imnitsa, u s-soldati, dawk li kienu mistmerra mis-soċjetà, mistmerra mill-poplu. Jkunu dawn li jistaqsu aħna x'għandna nagħmlu. Forsi hawnhekk jiġina frasna illi qabel ma nkunu ftit fi kriżi, qabel ma nkunu ftit fid-diffikultà, aħna ma nfittxux għajnuna. U allura jista' jkun li kull darba li aħna jkollna momenti jibsa fil-ħajja minkejja tbatija li nbatu, però nistgħu ngħidu hekk buċna minn quddiem nistgħu ngħidu li huma momenti ta' grazzja. Għax huma dawn il-momenti li jpoġġuna f'sitwazzjoni li nistaqsu, li nitalmu, li nikbru. Huma proprju dawn il-momenti. Is-soldati wkoll jistaqsu lil Ġwanni, jistaqsu aħna x'għandna nagħmlu. U Ġwanni jirrispondi tisirqu lil ħadd bit-teddejt jew bil-qerq tagħkom u ikkuntentaw ruħkom bil-paga tagħkom. Aħna nafu x'kienu jagħmlu s-soldati. Is-soldati mhux kienu jagħmlu ma x'għadhom jagħmlu. U x'hekk sikwit nisimgħu anki skandli li jagħmlu li tagħmel l-armata l-hawn li jagħmlu s-soldati l-hawn għaliex għax imbagħad jużaw il-forza tagħhom biex jakkwistaw dak li jridu. Jimmaltrattaw il-priġunieri, immaġinaw x'għamlu x'ġara, tiftakru x'ġara fl-ex Jugoslavja. U x'hekk kemm mhux biex serqu imma kemm abbużaw minn nies, minn nisa, minn irġiel, minn tfal, kemm kien hemm stupri, kemm kien hemm atti kriminali, propju minħabba li iħossuhom fil-poter. Minħabba li jħossu li għandhom poter li bih jistgħu jbeżżgħu l-oħrajn. U sfortunatament huwa riskju li iġarrab kull min ikun fil-poter. Għax il-poter x'jagħmel? Il-poter jista' jilludi lill-persuna li tkun fih illi tista' tagħmel kollox illi ħadd ma jista' lija. U tispiċċa biex tabbuża mill-oħrajn. Rridu verament noqogħdu attenti, kull wieħed u kull waħda minna, anke fil-poter ċkejken tagħna jew fil-poter kbir tagħna. Għax dak li jsir fil-kobor nistgħu nagħmluh fiċ-ċokon ta' djarna.
Jien nista' mingħajr ma ninduna nabbuża mill-mara tiegħi billi fejn fien inżomm il-flus f'idejja. Ma nagħtix kemm għandha bżonn billi niddetta jien liġi fid-dar. U l-poter tiegħi li suppost ikun poter ta' qadi, poter ta' servizz, jispiċċa biex ikun poter ta' sfruttament, ta' użurpazzjoni. Huwa tip ta' poter anki dak li jgħidulu l-mobbing jew bullying fuq ix-xogħol forsi nistgħu niftehmu aħjar. Meta ħaddiem iħoss li għandu poter fuq ħaddiema oħra, fuq oħrajn, u jabbuża minnhom, xi drabi bil-kliem, xi drabi billi waqqgħat ċajt, u modi oħra. Il-bullying li jsir fl-iskejjel, anki dan huwa mod ħażin kif wieħed juża l-poter. Bit-teddejt. Meta wieħed iġib dak li jrid bit-teddejt. Interessanti dan il-Vanġelu, għaliex dan kollu wassalna mhux għall-ferħ imma dwejjaq. U meta aħna inqisu lill-oħrajn bħalna hekk kif isser tisraq il-ħadd bit-teddejt jew bil-qerq u jikkuntentaw ruħkom b'dak li intom għandkom dritt għalih. Meta jien tqis lill-oħrajn bħalek, ma tinqedix bil-pożizzjoni tiegħek biex tħossok ikbar minn ħaddieħor u hekk ikollok il-permess li tisfruttah. Imma tqis lil kulħadd bħalek, la iktar u lanqas inqas. Dan hu mod ta' kif aħna nistgħu ngħixu is-serenità, il-paċi tal-qalb, il-ferħ. Immaġinaw jekk id-dinja tagħna u x'hekk tkun magħmula minn nies illi jaqsmu flimkien kif talab Ġwanni l-Battista lin-nies in ġenerali, jaqsmu flimkien dak li għandhom, min m'għandux jgħix jiekol ma' min għandu. Immaġinaw jekk ikun hawn soċjetà fejn il-flus jibqalhom il-valur tagħhom, il-valur veru tagħhom, fejn kull lira u tnejn li taqla tkun ħdimta lihom u tkun ħdimthom, fejn il-flus ma jinqalawx bit-taħbil tal-makakkeriji tal-moħħ u bil-manuvri imma jinqalgħu il-flus bid-dritt u bil-ġustizzja. Immaġinaw soċjetà tkun. Intom tafu li ħafna mill-inkwiet anki li nġarbu aħna, nistgħu nsemmu elf eżempju, kull wieħed u kull waħda minna, jiġi propju minn nuqqas ta' dawn it-tlet pariri li qed jagħti Ġwanni illum lin-nies tal-Vanġelu u lilna. Immaġinaw meta il-poter jiġi imħaddem mhux biex dak li jkun jimmanipola, mhux biex dak li jkun jagħmel korruzzjoni, mhux biex dak li jkun prepotenti, imma biex jaqdi. Immaġinaw x'soċjetà u x'dinja sabiħa nkunu ngħixu fiha. U allura għandux raġun jew le Ġwanni isemmi dawn il-modi bħala il-mezz, l-istrumenti tal-ferħ. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan. Hija s-sitwazzjoni ta' kull wieħed u kull waħda minna. Aħna nistennew, aħna fl-istennija kontinwa. Hekk qedna fl-ewwel ħadd tal-avvent. Kull wieħed u kull waħda minna huwa avvent minnu nnifsu. Għax mimli xewqat, għax għadna ma wasalniex, għax qatt ma tasal. U hawnhekk interessanti x'il-Vanġelu jgħidilna u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu. Lilu nnifsu. Aħna responsabbli tal-ferħ tagħna. Aħna responsabbli tal-persuna tagħna. Il-ferħ ma jiġix minn barra. Il-ferħ jiġi minn ġewwa. Hawnhekk San Ġwanni jurina b'mod ċar illi ma jiġix il-ferħ billi nakkumulaw, billi jkollna ħafna flus u billi jkollna l-poter minn barra. Imma l-flus jiġi minn ġewwa. Billi nixxerjaw, billi naqsmu. Mhux il-multiplikazzjoni imma id-diviżjoni, il-kondiviżjoni. Billi inkunu ġusti, nitħallsu ta' kemm naħdmu u naħdmu skont kif nitħallsu. U billi ma neddu lil ħadd, billi l-poter nużawh biex naqdu biex inħobbu. Allura minn ġewwa jiġi l-ferħ, mhux minn barra. U aħna responsabbli tiegħu, kull wieħed u kull waħda minna, ma nistax nistenna jien u ngħid u issa u iwa xi jinbidel ir-raġel ninbidel jien, xi tinbidel il-mara ninbidel jien.
xin jinbidlu sħabi ta' fuq ix-xogħol ninbidel jien. Le, ma kull wieħed minna hu responsabbli tiegħu nnifsu. Nistaqsu lil nfusna jekk il-ferħ, jekk il-mod ta' kif qed ngħixu hux wassalna l-ferħ jew le. U allura Ġwanni qabatu qal, jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jisħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. Ġwanni huwa sinċier, jaf li mhux il-Messija u jgħid tranquillament min kien hu stess dak li hu. U jgħidilhom il-Messija jammitkom bl-ilma mhux kif ammitkom jien. Il-magħmudija ta' Ġwanni kif qedna il-ġimgħa l-oħra kif qedna nhar is-Sibt li għadda kienet magħmudija bbażata fuq deċiżjoni tal-persuna. Il-persuna tiddeċidi li tbiddel ħajjitha. Il-magħmudija ta' Ġesu hija differenti. Il-magħmudija ta' Ġesu ma tiġix mid-deċiżjoni tal-persuna, imma tiġi minn don li jagħti Alla. U li minnu dan id-don ta' Alla? Illi l-bniedem li jitgħammed bil-magħmudija ta' Ġesu ikun maħfur. M'hemmx għalfejn jagħmel deċiżjonijiet kbar, m'hemmx għalfejn jagħmel sforzi kbar. Il-magħmudija ta' Ġesu taħfer it-tnubiet, għax mhux l-impenn tal-bniedem, mhux l-emil tal-bniedem, mhux id-deċiżjoni tal-bniedem li tagħmlu maħfur lill-bniedem, imma l-imħabba li tiġi minn fuq. Hija l-maħfra li jagħti Alla qabel ma l-bniedem jiddeċiedi li jħobb lil Alla, qabel ma l-bniedem jiddeċiedi li jikkonverti. Din hija l-magħmudija ta' Ġesu. Din hija l-magħmudija li tiġi minn fuq. U din hija l-magħmudija li tiġi permezz tal-Ispirtu Santu in-nar kif se jgħidilni iktar il-qudiem. U Ġwanni jgħid illi min ġej warajh Ġesu aqwa minnu. Il-magħmudija ta' Ġesu hija aqwa minn dik ta' Ġwanni. Tant hija qawwija din il-magħmudija illi Ġwanni jkompli illi ma jisħoqlux iħoll il-qfieli tal-qorq ta' Ġesu. Hawnhekk Ġwanni jirreferi għal ktib tad-Deuteronomju u aħna nistgħu wkoll nifhmu tajjeb dan bl-episodju fil-ktib ta' Rut li kien jiġri fl-Antik Testament kien dan meta raġel kien imowtu ma jħallejx tfal, il-mara tiegħu kellha dritt illi tiżżewweġ lil ħu ir-raġel tagħha. Imma meta forsi minħabba nuqqas ta' flus, ħu ir-raġel ma kienx ikun jista' jew irid jiżżewwiġha biex jagħti nisel lil ħuh biex jagħti tifel lil din il-mara, allura x'kien jiġri dak kien jitlef id-dritt tal-levirat, id-dritt li jiżżewwiġha lil dik il-mara. U kien jgħaddih lil xi ħadd ieħor, lil min imiss, jista' jkun kuġejn, jew jista' jkun xi ħadd ieħor li huwa qrib il-mejjed, qrib ir-raġel il-mejjed. U min ikun se jiżżewweġ lill-mara biex juri li jakkwista dritt li jiżżewwiġha kien jaqbad is-sandli ta' ħu il-mejjed illi kien suppost lilu jmiss li jiżżewweġ lil din il-mara armla, jaqbad is-sandli ta' ħu il-mejjed u iħollu u jobżoq fih. Bħalli kieku jrid jgħidlu inti qed titlef id-dritt tal-levirat, id-dritt li tagħti nisel għal ħuk. U dan id-dritt issa se nieħdu jien. Inti qed tobżoqlu lil dan id-dritt. U allura Ġwanni x'inhu jgħid hawnhekk meta jgħid jien ma jisħoqlejx inħoll is-sandli ta' Ġesu, qiegħed jgħid xi ħaġa sabiħa tassew. Qiegħed jgħid l-aros veru tal-poplu ta' Iżrael huwa Ġesu. Dak li minnu se joħroġ in-nisel ta' bnedmin ġodda ta' wlied ġodda huwa Ġesu. U jien ma jisħoqlejx qasrid biss jaħbad ma' moħħi illi mmur u nħollu s-sandli, nħollu l-qorq, li nħollu postu, u l-Messija, u l-arus veru, u dak li minnu se joħroġ in-nisel veru, in-nisel il-ġdejd tal-uliet tal-missier, tal-uliet Alla. U jkompli Ġwanni jiddeskrivi u jgħid u jammitkom l-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qam fil-maħżen tiegħu imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. U jammitkom l-Ispirtu
u n-nar. Hawnhekk Ġwanni qiegħed jirreferi għal qawwa tal-Ispirtu Santu li jidħol fil-bniedem permezz tal-Magħmudija. Hija Pentekoste, hija l-enerġija ġdida illi kull wieħed u kull waħda minna nirċievu bis-sagrament tal-Magħmudija. Nirċievu b'din l-imħabba b'xejn illi jagħtina Alla, b'din il-konvinzjoni illi aħna maħfurin, li d-nubit tagħna huma maħruqa għalhekk il-Magħmudija tan-nar. L-imħabba ta' Alla taħraq l-egoizmu tagħna. Din it-tifsira tan-nar, din it-tifsira tal-ilsna tan-nar. L-imħabba taħraq ta' Alla tmermer u tispiċċa fix-xejn l-egoizmu t-nubiet illi aħna nagħmlu ta' kull wieħed u kull waħda minna. U dan jagħmlu mhux bil-merti tagħna, imma jagħmlu b'rigal illi jrid jagħtina l-missier. Din hija l-Magħmudija ta' Ġesu. Għalhekk dan li waqwa minni, dan li ikbar minni ġejja mitkom bl-Ispirtu u bin-nar. Bl-Ispirtu ta' Alla illi jaħraq bl-imħabba tiegħu il-ħtijiet tagħna l-bnedmin. Imbagħad jiġi Ġwanni biex jagħti tixbija sabiħa ħafna u jgħidilna il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefiex. Hawnhekk jirreferi Ġwanni għax-xogħol illi jagħmlu l-bdiewa meta jaqtgħu żbowl, meta jaħsdu x'jagħmlu jpoġġu żbowl fuq il-qija, imbagħad jgħaddu l-bejjem minn fuq iż-żbowl fuq din il-qija. L-qija kienet tkun biċ-ċart imbalta tajjeb b'tali mod illi meta il-bima tirfes fuq iż-żbula, iż-żbowl ikun jista' jitfesda, ikun jista' joħroġ mill-bqija tas-siġra tal-fera, b'tali mod illi mbagħad li kien jiġri il-bidwi kien jerfa' il-fuq kollox, jerfa' l-fuq iż-żbowl b'tali mod li l-żbowl itejr mar-riħ u il-qamħa tispiċċa taqa' fl-art biex jekk jinġabar il-qamħ ma jintilifx il-qamħ waqt li iż-żbowl jew il-karfa jew it-tiben jitbiet permezz tar-riħ. U hawnhekk San Ġwan qiegħed jirreferi permezz ta' din iġbija, permezz ta' din l-operazzjoni li kien jagħmlu l-bdiewa, qiegħed jirreferi għal dak li jagħmel Ġesu meta jiltaqa' mal-bniedem. Dak li jagħmel l-Ispirtu ta' Alla meta jiltaqa' mal-bniedem. Fi kliem ieħor, dak li tagħmel il-kelma ta' Alla meta inti tħallija tmissek. Il-kelma ta' Alla x'tagħmel? Tagħżel bejn il-qamħ, bejn il-karfa u żbowl, bejn it-tiben, bejn il-qamħ u żbowl. Tagħżel il-kelma ta' Alla bejn it-tajjeb u l-ħażin fina. Il-kelma ta' Alla turina dak li aħna rridu nżommu, rridu nożżu, dak li għandu valur u dak li m'għandux. Hawnhekk qiegħed juri San Ġwan permezz ta' din it-tixbija illi forsi l-lum tlifnija minn qudiemna minħabba l-inġenji u l-magni. Tixbija però li tirrendi tajjeb ħafna. X'jiġri meta aħna naqraw il-kelma ta' Alla. Meta aħna inħallu lill-mulej ikellimna. Il-mulej jifret fina, jagħmel dan id-discerniment, jifret fina is-sabiħ minn dak li hu inqas sabiħ. U jispiċċa San Ġwan billi jgħidilna illi b'ħafna kliem ieħor ta' sabar kien ixandar il-poplu il-bxara it-tajba. Mela dan il-Vanġelu mhux Vanġelu illi jħabbar toqol, li jħabbar erda, li jħabbar xi ġudizzju li se jagħmel Alla u li permezz tiegħu se jqridna, le. Imma dan il-Vanġelu huwa Vanġelu ta' sabar. Dan il-Vanġelu huwa Vanġelu ta' fer. U dan kollu jurina illi jekk aħna imsejħin biex nixxerjaw, biex naqsmu ma' xulxejn, jekk aħna msejħin biex nagħtu il-valur propju lill-flus, u jekk aħna msejħin biex nużaw il-poter mhux biex neddu, mhux biex nirrikattaw, imma nużaw il-poter biex naqdu, biex inħobbu, dan kollu iservi ta' aħbar tajba, dan kollu mhux pejs, dan kollu mhux obbligu,
Imma dan kollu meta joħroġ mill-qalb, meta ngħixuh jagħtina il-ferħ veru. U allura verament nispiċċaw kif bdejna. Bir-raġun għandna għax nisimgħu bil-ferħ l-istetina li għamilna il-profeta Sofonija. Ifirħu, aqbżu bil-ferħ, imtlew bil-għena, għax il-mulej ġej. Il-mulej ġej mhux biss fil-presepju, il-mulej ġej mhux biss fid-dwal, fix-xiri u fil-parties, imma fuq kollox il-mulej ġej fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Sanu bil-wieqfa u nkantaw fl-imkien it-talba tal-mistierna. Kom iħariskom għalla lista kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
U hekk eżis li segwejtuna l-lejla wkoll għal din il-lezzjo divina mill-Knisja tar-Rajiet Tajjeb f'Taċċawla mexxija mill-Isqof Anton Tewma, naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb, dan il-moment ta' smieħ tal-kelma ta' Alla, fejn ħallejna il-kelma ta' Alla iddawalna tmexxina, kif nistgħu nkomplu nagħmlu wkoll f'dawn il-ġranet illi fadal f'dan iż-żmien tal-Avvent kif noqorbu lejn il-miliet bil-għajnuna ta' sussidju il-fidwa tagħkom fil-qrib illi id-Djoċesi ta' Għawdex ħarġet għal dawn il-jiem tal-Avvent u li dejjem tistgħu issibuh fuq il-paġna ta' Facebook ta' Djoċesi kif ukoll fuq laikos.org. Infakru wkoll illi għada sejra ssir xandira speċjali illi tistgħu issegwu wkoll fuq dawn il-mezzi soċjali ta' Djoċesi, xandira li fija sejrin inwasslulkom il-qudiesa li l-Isqof Anton Tewma se jmexxi mill-Knisja Arċipretari tal-Arb, il-Bażilika u Kolleġjata tal-Viżitazzjoni fl-Arb, Rista Matthew Bajjada. Għalhekk inħeġġukom issegwu din il-qudiesa li se tkun fl-10 ta' filgħodu. Mill-bqija ma tfadlilna xejn ħlief nirringrazzjawkom illi kontu magħna, nixtiequlkom il-lejla tajba u nħallu l-Mulej Ġesu ikompli jakkumpanjana aħna u noqorbu lejn it-tifkira għażiża tat-twelid tiegħu. Il-lejl it-tajjeb il kulħadd.